L-aħħar xhur li għaddiet minnhom il-linja nazzjonali tal-ajru Maltija kienu xhur ta' diżastru kbir ta' telf finanzjarju u fejn ħarġu l-kwalitajiet ta' min qiegħed imexxi lill-kumpanija, ċoe li ma jifhimx fl-industrija, ma jippjanax bil-qudiem u li b'dan kollu qed jipperikola l-pożizzjoni tal-Air Malta. Iddikjara dan kaptan ta' esperjenza u karriera fl-Air Malta li tkellem ma' il-mument u l-insista fuq il-konfidenzjalità għaliex qal li mill-kumpanija ipattu ilek qares. Iddikjara li l-lin mid-diskors kollu dwar dewmien il-problemi veri u ma nuqqas taħila ta' min qiegħed fit-tmexxija tal-kumpanija li fil-verità ma jifhimx fl-industrija, ma jifhimx fl-avjazzjoni u saħansitra ma jippjanax bil-qoddim. Il-kumpanija qed titmexxa skont il-kriżijiet li jinqalaw millum għall-għada bla ebda pjanar fit-tul, bla programm serju għal bżonnijiet tal-kumpanija fid-diversi livelli tagħha. Kompla jenfasizza li waħda mill-problemi serji fl-Air Malta id-dik ta' nuqqas ta' pjanar b'serjetà u fit-tul. Dawn in-nuqqasijiet serji qed waslu lill-kumpanija biex titlef l-eluf ta' euro anke minħabba l-fatt li dawk li jinqabdu f'ċerti ammonti ta' ittardjar għandhom dritt għal kumpens.